L-informazzjoni dwar l-allegat każ ta' korruzzjoni fil-proċess tal-privatizzazzjoni tal-faċilità tas Superyachts kienet ilha li waslet fl-uffiċċju tal-Prim Ministru minn Settembru tal-2009. Madana kollu l-uniku pass li jittieħed minn Kastilja kien li l-informazzjoni ġiet moddija lil Tonio Fenech bħala l-Ministru responsabbli mill-privatizzazzjoni. 17 xahar ilu f'kummenti mal-Gazzetta The Times, Fenech kien qal li huwa kien bata l-membri tal-unit tal-privatizzazzjoni u dawn min-naħa tagħhom ċaħdu l-allegazzjoni ta' korruzzjoni. Kien żied li għalih il-każ kien waqaf hawn għaliex fi kliemu kollox kien ibbażat biss fuq għajdut u li kien ħad deċiżjoni illi ma jgħaddix lill-Pulizija għaliex kien ikkonkluda li l-Pulizija ma jinvestigawx għajdut. Konsegwenza tek l-allegazzjoni ta' korruzzjoni jinżamet mistura għal 9 xhur sħaħ sakemm saret pubblika wara li tkellem fil-Parlament il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat. Wara l-fissijiet li għaddew sar magħruf li nbdew proċeduri kriminali dwar dan il-każ, One News talab lill-Ministru Tonio Fenech biex jispjega kif huwa kien wasal għal konklużjoni illi dan il-każ ma kellux jiġi modi lill-Pulizija. Bil-kontra ta' dak il qal is-sena l-oħra, Tonio Fenech issa qiegħed jgħid illi kien huwa illi talab il-Pulizija biex jinvestigaw il-każ. Li qed titkellmu kompletament mhux korretti, anzi dejjem għad li hemm investigazzjoni tal-Pulizija f'dan il-każ li jien stess anzi tlabt il-Pulizija tinvestiga. Sa dan it-tant One News jinsab informati li l-persuna li l-Pulizija bdiet proċeduri kriminali kontra tiegħu huwa Mario Mizzi, illi kien membru tal-Kumitat ta' Evalwazzjoni tal-Unit ta' Privatizzazzjoni. Mizzi mistenni jitresaq l-qorti f'Jannar ta' sena dieħla u jkun akkużat batti ta' korruzzjoni u li fost oħrajn jipprova juża l-influenza tiegħu biex jipprova jaġevola kumpanija partikolari.